Il-btajjer tas-sajf mhux biss huma żmien ta' mistrieħ, iżda żmien ta' riskju li tfal jew żgħażagħ li jsibu ruhom b'ħafna ħin liberu jitrikbu minn xi vizzju. Konxja ta' dan, il-Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli flimkien maż-żgħażagħ Rabtin Pawlini reġgħu organizzaw l-attività Logħob għal kulħadd biex il-pubbliku jaraf alternattivi oħra u jkun aktar konxju tar-riski u l-perikli li jġib miegħu il-vizzju tal-logħob tal-azzard. Apparti li wkoll tippromuovi xogħol, il-Fondazzjoni u tqajjem għarfien dwar l-importanza tal-bilanċ bejn il-logħob u r-responsabbiltajiet. L-attività tqarreb liż-żgħażagħ lejn metodi alternattivi ta' rikreazzjoni bħall-isport kif spjega l-uffiċjal eżekuttiv għall-promozzjoni tal-Fondazzjoni Kane Said. Fejn jidħol logħob tal-azzard, il-Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli mhix kontra li persuna tmur tilgħab f'attività rikreazzjonali u ta' divertiment. Il-problemi jibdew jinqalgħu ftit meta dik il-persuna tibda taqbes il-limitu finanzjarju u kif ukoll il-limitu ta' ħin. Said żied jispjega li xogħol il-Fondazzjoni huwa wkoll li tigwida lil dawk mirkuba mill-vizzju lejn modi oħra ta' divertiment. Iżda toffri wkoll għajnuna lil qraba li ħafna drabi ma jkunux jistgħu jagħmlu xejn ħlief jaraw lil dawk qrib tagħhom jinfnew fil-vizzju. Hemmhekk sfortunatament tibda tinfetaħ bil-mod it-tieqa għall-vizzju. Barra minn hekk il-Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli tibqa' temmen f'aktar riċerka, f'aktar tisħiħ fil-kampanji edukattivi, inkomplu nsaħħu it-taħriġ fis-soċjetà hemm barra u nkomplu nkunu ta' spalla għal dawk il-persuni li jkunu qegħdin ibatu l-vizzju, mhux biss imma anke tal-madwar. L-attività Logħob għal kulħadd tellgħet ukoll bl-għajnuna tas-Segretarjat Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali u tal-Kunsill Lokali tar-Rabat. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri faħħar ħidmet il-Fondazzjoni u fuq kollox appella biex dak li jkun ma jiddejjax jersaq il-quddiem u jitlob l-għajnuna tagħha kif diġà għamlu mijiet oħra. Attività li kif qegħdin naraw anke fl-isfond tagħna qiegħda tiġi mtella u qed jieħdu sehem numru sabiħ kbir ta' żgħażagħ li allura iżommhom minn diversi vizzi, però mbagħad tarhom ukoll jieħdu sehem mod attiv u allura tgħinhom anke fil-ħajja sportiva tagħhom ta' kuljum. Dawk li jiġu bżonn is-servizzi tal-Fondazzjoni jistgħu jikkuntattjawha b'mod anonimu fuq 1777. Din il-linja hija disponibbli 24 siegħa kuljum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.